Bil-kelma bilingwiżmu nifhmu tħaddim tajjeb ta' żewġ lingwi mill-istess persuna jew entità oħra. Fir-rokna li jmiss, se nlaqgħukom ma' Dr. Lara Ann Vella sabiex taqsam magħna xi ħsibijiet dwar il-bilingwiżmu u dwar l-importanza tiegħu fl-edukazzjoni. Malta għandna l-vantaġġ li għandna pajjiż bilingwi. Dan jiġifieri li fil-ħajja tagħna ta' kuljum jintużaw kemm il-Malti u kemm l-Ingliż. It-tfal fil-fatt għandhom bżonn kemm il-Malti u kemm l-Ingliż anke meta jmorru l-iskola biex anke jimxu l-qudiem fil-ħajja edukattiva tagħhom. Issa ovvjament b'mod ideali it-tfal ikunu bilanċjati. Dan jiġifieri li għandhom ħakma tajba tal-Malti u ħakma tajba tal-Ingliż. U tajli inti x'inhu l-aħjar mod biex aħna niżguraw li t-tfal ikunu bilanċjati? Kemm il-ġenituri u l-edukaturi għandhom joħolqu bżonn għal-Malti u għall-Ingliż fil-ħajja tat-tfal tagħna. Dan jiġifieri li t-tfal iħossu li għandhom bżonn jitkellmu l-Malti, jaqraw il-Malti u kif ukoll l-Ingliż. Dan ukoll jiġi bl-attitudnijiet pożittivi lejn il-lingwi. Attitudni pożittiva lejn il-lingwa ħatejn it-tfal jitgħallmu din il-lingwa mit-twelid anke sa meta jkunu adulti. Dan jiġifieri li kemm l-adulti, jiġifieri kemm il-ġenituri u kemm l-edukaturi għandhom jiżguraw li jitkellmu b'mod pożittiv fuq il-Malti, fuq l-Ingliż u l-lingwi kollha li jeżistu issa fil-komunità tagħna hawn Malta. Ġiet varata il-politika lingwistika għas-snin tal-primarja li toffri rakkomandazzjonijiet għal ġenituri, l-edukaturi u anke għat-tfal għal kif il-bilingwiżmu jista' jiġi mrawwem f'dawn it-tfal. Dan jiġifieri li kull tifel u tifla għandha l-opportunità li tiżviluppa ħiliet fil-Malti, fl-Ingliż u anke f'lingwi oħra. Permezz din il-politika qed noffru rakkomandazzjonijiet biex l-iskejjel jallokaw ħin kemm għall-Malti u kemm l-Ingliż biex ma jkunx hemm mumenti fejn lingwa terba' fuq oħra. Dan jiġifieri kull tifel u tifla għandhom ikollhom ħin u opportunitajiet dedikati biex huma jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom fil-Malti. Il-Malti huja lingwa li tagħtina identità nazzjonali. U b'hekk jekk it-tfal m'għandhomx opportunità li jużawha din il-lingwa, li jaqrawha, li jifhmu li huma parti minn kultura, parti minn storja, mhux ħajkollhom opportunità li jitgħallmuha. Għalhekk qegħdin aħna nirrakkomandaw l-edukaturi li jużaw il-Malti fis-suġġetti tagħhom u anke f'attivitajiet, pereżempju ngħidu aħna fl-assemblies fejn it-tfal jistgħu jużaw din il-lingwa. Mhux biss f'kuntesti pereżempju meta ngħidu relatati ma' lezzjonijiet ta' grammatika, għax għalihom hemmhekk il-Malti ma jagħmel sens. Il-grammatika hija importanti, il-vokabolarju huwa importanti, ma tfal għandhom bżonn jużaw għal-lingwa, għandhom bżonn jifhmu li permezz din-lingwa jistgħu jikkomunikaw, joħolqu relazzjonijiet ma' nies li jgħixu f'Malta. Għalhekk huwa importanti li dawn l-attitudnijiet jiġu mrawma fit-tfal tagħna. Din il-konsultazzjoni pubblika qed issir biex il-ġenituri, l-edukaturi u kull min għandu interess fl-użu tal-lingwi fit-tfal tagħna jibgħat il-kummenti tiegħu fuq dan id-dokument. Din il-konsultazzjoni hija miftuħa sal-aħħar ta' Ġunju. Jekk ma tafx ħrafet pajjiżek, ħrafet min taf, ħrafet qaddisek? Dan huwa wieħed mill-qwiel li għaddewlna niesna u li jixħed dawl fuq l-importanza tal-istorja u tal-kitba tagħha. It-tim tal-Sinna ltaqa' mal-istoriku Sergio Grech sabiex isir jaf aktar dwar dan. Il-kitba ta' riċerka nistgħu ngħidu li tieħdok bosta bnadi, ħafna drabi fil-moħħ tfaqqas ħanejdu hekk idea u inti tmur biex tibda tirriċerka dik l-idea. Għandek żmien twil nistgħu ngħidu li jkun iddedikat biex wieħed sempliċement jirriċerka. Żmien fejn waqt li inti qed tirriċerka qiegħed tifforma aħjar dik l-idea li jkollok f'moħħok, forsi anki tibdilha b'mod radikali dik
l-idea li jkollok f'moħħok, imma ma tistax tippretendi li mort darba tfittex, mort darba tirriċerka, inti sempliċement se taqbad u tikteb u titrasforma dik l-idea. Ġifieri hemmhekk hemm proċess sħiħ. Daqqa jkollok bżonn tmur l-Arkivi Nazzjonali, daqqa jkollok bżonn tmur il-biblioteka, daqqa forsi jkollok bżonn anki tagħmel safra barra minn Malta. Illum anki għandek l-internet fejn anki ġib dokumenti minn barra. Ġifieri hemm proċess sħiħ, hemm proċess ta' kidba li ma nixti ngħidu l-kidba ġieli anki tieħu snin, il-kidba mhux sempliċement faqqajta ħanajtek ta' malajr, ġifieri jkollok anki bżonn hemmhekk biex tikteb u biex torganizza ħsibijietek u meta xi darba tkun lest imbagħad anki wieħed jibda jeditja ix-xogħol li huwa ikun kiteb, tibda l-informazzjoni, taġġorna l-informazzjoni. Ovvjament fir-riċerki importanti li wieħed juża l-għodot ta' riċerka, ġifieri tuża l-famużi footnotes u tipprova tkun eżatt u preċiż kemm jista' jkun. Ovvjament fir-riċerka ma tistax tisraq xejn jekk jiena sibt xi ħaġa fi ktieb, irrid ngħid minn fejn ħadta, rrid niddikjara s-sors tiegħi. U allura lek naraw ħafna drabi dak il-ktieb żgħir taħt il-paġna li forsi ħafna nies ma jaqrawx, imma dak huwa importanti. Ġifieri hemm proċess sħiħ. Jiena ngħid li fil-verità r-riċerka li inti tagħmel qatt ma tkun lesta, qatt ma tkun magħluqa għaliex jiġi dak il-mument fejn anki tibqa' ssib affarijiet ġodda u forsi anki jgħaddu ġimgħat, jgħaddu xhur, jgħaddu snin u tgħid isma' dik il-ħaġa stajt esprimejta aħjar minn kif esprimejta ftit tal-ġimgħat, ftit tax-xhur, ftit ta' snin ilu. Ovvjament ir-riċerka jfisser ħin twil waħdek. Ir-riċerka tfisser ħin inti u l-karta. Ifisser ħin twil inti u l-laptop ta' quddiemek. Ġifieri ħafna drabi anki jkollok tagħmel sagrifiċċji mill-persuni li inti tgħix magħhom. Barra minn hekk anki jrid ikollok l-umiltà li inti stess tirrevedi x-xogħol li inti tkun għamilt, ikollok l-umiltà li forsi anki tikkunsidra pożizzjonijiet oħrajn, però fl-aħħar mill-aħħar meta tara dak l-istudju ppubblikat jew inkella dak il-ktieb ippubblikat fuq l-iskaffa bla dubju ta' xejn itik sodisfazzjon kbir. Ir-riċerka ma nagħmluhiex għal flus, Malta huwa impossibbli li tgħix midħul tal-kotba. Ir-realtà hija dik li hija u fl-aħħar mill-aħħar tagħmel għaliex tħoss ċerta passjoni fik. Ikun żball jekk aħna nillimitaw il-kitba tal-istorja bl-Ingliż biss, għaliex il-lingwa Maltija tista' tistana biss jekk tiġi kkunsidrata minn diversi aspetti. U l-istorja ta' pajjiżna l-ewwel u qabel kollox trid tinkiteb bil-lingwa tagħna għaliex hemmhekk hemm ir-ruħ tagħna, hemmhekk hemm l-identità tagħna u l-lingwa fl-aħħar mill-aħħar jirnexxiela tesprimi ħafna iżjed minn dak li aħna nimmaġinaw. Ma nixxi ngħidu huwa importanti wkoll li tinkiteb bil-sna oħrajn biex anki nkunu nistgħu naqsmu s-sejbiet tagħna ma' akademiċi oħrajn, ma' turisti li jiġu jżuruna, ma' nies li forsi huma interessati fl-istorja tagħna, imma niżbaljaw jekk ninsew li anki l-istorja tagħna għandha tinkiteb bil-lingwa tagħna. Jiena naħseb li f'kull perjodu xi ftit jewwis u vera hemm bżonn fejn nistgħu anki nagħmlu iktar użu mill-lingwa Maltija. Almenu fil-perjodu li nsegwi jien naħseb li għandna wkoll nuqqas fl-istorja kontemporanja għaliex forsi ħafna jaħsbu li jaqblilhom jekk huma jiktbu bl-Ingliż jew inkella anke forsi ġieli ssib min jgħidlek għax l-Ingliż jagħtik iktar opportunitajiet kemm biex tikkomunika ma' barra, kemm biex toħloq pontijiet ma' barra u anke forsi biex tesprimi ruħek aħjar. Jiena nagħżel li ma naqbilx ma' dik il-pożizzjoni u għalhekk anke ħafna mix-xogħlijiet ktibt studji bl-Ingliż, però ħafna mix-xogħlijiet tiegħi nħoss li l-ewwel qabel kollox għandhom ikunu bil-lingwa Maltija anki jekk qed nissagrifika li forsi l-udjenzi tiegħi jkunu żgħar. Ma nħu gost ngħid li kien hemm kodba, kien hemm anki biografija partikolari li bijat 800 kopja li għal Malta altru li huwa figura tajba u dik inkitbet bil-Malti ma nkitbitx bl-Ingliż, ġifieri ħafna drabi dan huwa suq żgħir, ġifieri trid iżżomm saqajk mal-art u trid tkun lestu vera li anki tagħmel u tgħaddi minn dawn it-tip ta' sagrifiċċji imma kif qed ngħidu hemm sodisfazzjon kbir fl-aħħar mill-aħħar.
Ir-romanz Il-Gaġġa, miktub minn Franz Sammut, huwa wieħed mill-kotba li ħallew timbru b'saħħtu fuq l-istorja tal-letteratura ta' pajjiżna. Fir-rokna li jmiss, se nagħtu ħarsa lil dan ir-romanz feluq il-50 sena mill-ħruġ tiegħu. Il-Gaġġa ta' Franz Sammut, bla dubju ta' xejn, huwa marbut ħafna mal-istorja tal-klabb. Huwa fil-fatt l-ewwel pubblikazzjoni, l-ewwel ktieb li l-klabb ħareġ 50 sena ilu, fl-1971 f'April. Ovvjament ir-rabta tagħna hija waħda emozjonali ma' dal-ktieb għax hemmhekk ħriġna f'perjodu fejn ma kien qed isiru l-ebda pubblikazzjonijiet romanz u għaż-żmien li ħareġ kien anki romanz realistiku forma kontemporanja ħafna. Il-klabb rid jagħti ġieħ bekk. Il-awturi ġodda emerġenti li kien hemm 50 sen ilu, però fl-istess ħin jirrispetta wkoll l-awturi li kienu ġew warah. Il-pjan kien li noffru librerija sħiħa lill-poplu Malti. Fil-fatt wara Il-Gaġġa ħriġna antoloġija ta' poeżiji mas-sejħa ta' Tnabar li fiha kien hemm poeżiji ta' Mariozzo Zoppardi, Oliver Frigieri u Achille Lemizzi, u mbagħad ħriġna traduzzjoni ta' Giuseppe Quilina ta' xogħlijiet ta' Loren Ropa, lejn Tnissil tan-Nazzjon ta' Henry Frendo li fih hemmhekk erġajna skoprejna lil Manuel Demek, u mbagħad l-isqaq ta' Giuseppe Ketkuti li Giuseppe Ketkuti kien wieħed mill-awturi veterani ta' dak iż-żmien. F'dawn l-ewwel 5 kotba qed niġbru diġà il-ġeneri kollha jew il-ġeneri ewlenin tal-letteratura Maltija. Il-kontemporanju, it-tradizzjonali, it-traduzzjoni, il-poeżija u l-istorja. Ir-romanz Il-Gaġġa huwa speċjali għaliex jirrakkonta il-vjaġġ ta' indipendenza ta' individwu, ta' bniedem egoċentriku, difettus, bħal huma l-karattri ewlenin kollha tar-romanz modern Malti. Ma dan il-vjaġġ ta' indipendenza li jagħmel Fredu Gambi minn bniedem li jgħix f'Raħal għal bniedem li jħoss li huwa magħluq fil-Gaġġa ta' Raħal u mbagħad fil-Gaġġa ta' Malta u jrid joħroġ minn din il-Gaġġa biex imur barra minn Malta jemigra u jimraħ speċi fid-dinja l-kbira. Fil-verità, aħna u naqraw ir-romanz inħossu l-Gaġġa vera ta' Fredu Gambini hija gaġġa eżistenzjali, hija l-eżistenza tiegħu, hija l-ħajja tiegħu li jħossha bħala gaġġa. Forsi huwa l-egoċentriżmu tiegħu, il-fatt li hu medju wisq bih innifsu li huwa il-gaġġa vera illi hemm ħafna referenzi għalija anke fir-romanz innifsu. Imma mbagħad hemm ukoll l-indipendenza politika, il-dimensjoni politika li hija b'saħħitha ħafna fil-film Gaġġa li kien ħadem Mario Filippa Zoppardi bħala direttur, b'numru ta' studenti, b'riżorsi vera limitati, imma anki b'atturi verament bravi u stabbiliti li għadna nammiraw il-ħidma tagħhom anki llum anki f'dan il-film. Il-film ta' Mario Filippa Zoppardi huwa ferm iżjed politiku, soċjali u din id-dimensjoni però fir-romanz hija mrażna biex ngħidlek. Fl-isfond tar-relazzjoni bejn Fredu u Rosa, l-ewwel maħbuba tiegħu, hemm il-ġlieda politika bejn il-Partit Laburista u l-Knisja Kattolika Maltija. Imma fl-aħħar tar-romanz, id-dimensjoni politika, l-istorja ta' Malta, l-indipendenza ta' Malta issir ukoll protagonista tar-romanz. U allura għandek dak il-countdown famuż fl-aħħar tar-romanz minn numru 10 sa numru 0 illi minn banda jirrakkontana biex ngħidlek l-indipendenza, il-vjaġġ aħħari ta' indipendenza ta' Fredu Gambi. U mill-banda l-oħra jirrakkontana wkoll l-inżul tal-bandiera tal-Gran Brittanja, tal-kolonizzaturi tagħna u t-tluħ tal-bandiera Maltija. Stilistikament huwa romanz interessantissimu għal dak iż-żmien. Jibda b'din il-sentenza magħrufa ħafna li Peter Saracen-Anglot kiteb fuqha fit-tul, jiena jien, full stop, speċi stqarrija dikjarazzjoni ta' identità li nistgħu nitkellmu fit-tul fuqha. Fil-fatt Peter Saracen-Anglot jiddiskuti din l-istqarrija importanti ta' identità u anki ta' konfini, ġifieri din hija d-dinja li fiha
effettivament se jseħħ ir-romanz. Imma mbagħad għandek id-dimensjoni psikanalitika, speċjalment fejn jidħol is-sess u fejn tidħol is-sesswalità. Il-ġenerazzjoni ġdida ta' Maltin li qed jiskopru il-ġisem tagħhom, il-ġibdiet sesswali tagħhom, qed jiskopru r-relazzjoni tagħhom man-nisa u il-protagonisti li ovvjament huma rġiel għax dan huwa l-perjodu li fih protagonisti tar-romanzi tagħna huma dejjem irġiel. U għandek ukoll naturalment il-xebħ mar-romanz famuż tal-Bert Camus L-Étranger, il-Barrani. 1942, dan huwa r-romanz illi ħafna kittieba, ħafna qrejja ma iktar importanti minn hekk ħafna kittieba jassoċjaw mal-modernizmu tas-seklu 20. U allura hemm xena simili ħafna, Fredu Gambin, illi ommu qed tmut, qiegħda fis-sodda qed tmut fil-film ta' Mario Philip Pazzoppardi din ix-xena rappreżentata tajjeb ħafna, mela ommu qed tmut u moħħu fit-tfajla u fil-ġisem ta' tfajla li qed tosserva din ix-xena. U tfakkarna fil-frażi famuża dwar il-protagonista tal-Étranger ta' Camus, Meursault, illi jiġi kundanat għal mewt mill-qorti mhux għax qatel bniedem hekk il-tortament bħal kieku għal xejn b'xejn, imma x'ma bekiex waqt il-funeral tommu. L-Aċċent hija rivista ta' tradutturi li jaħdmu mal-Unjoni Ewropea. Għarrokna li jmiss, it-tim tagħna ltaqa' ma' Mark Vella, l-uffiċjal għal-lingwi mar-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, sabiex jitkixxef aktar dwar din ir-rivista. Ir-rivista L-Aċċent ta' fil-bidu tagħha b'mod daqsxejn mhux tas-soltu għaliex is-suġġeriment kien sar mill-kap tad-dipartiment li kien hemm dak iż-żmien fil-bidu tad-Dipartiment ta' Traduzzjoni Maltija Lussemburgu, kien Spanjol, mhux Malti, u għal nisma' ta' min tibdew toħorġu dir-rivista. Fil-fatt, rivisti bħal daw fil-Kummissjoni Ewropea hemm biss tal-Malti l-Aċċent u mbagħad hemm tliet oħra tal-Ispanjol, tat-Taljan u tal-Portugiż. L-Aċċent ukoll huwa rari bħala pubblikazzjoni fih dan il-Kummissjoni Ewropea. L-artiklu fuq l-Aċċent jikkonċernaw it-traduzzjoni, għax ovvjament hija rivista mid-Dipartiment ta' Traduzzjoni Maltija tal-Kummissjoni Ewropea. Hemm aċċenti li jkollhom aspett lingwistiku, pereżempju fuq l-ortografija, fuq is-sintassi, ġifieri dak l-aspett li huwa tekniku, però mbagħad ikun hemm anki suppliment ta' terminoloġija, artikli dwar it-traduzzjoni letterarja, ġifieri kull ħaġa lingwistika u letterarja, però brabta dejjem speċifika ma' traduzzjoni. Għall-ewwel nistgħu ngħidu li nħassil bżonn li dir-rivista ssir sabiex il-Malti jikseb status anki barra minn Malta sewwa biex id-Dipartiment jisseddaq bħalli kieku bil-preżenza f'rivista. Mbagħad il-popolarità tiegħu bdiet tiżdied, beda jikber ukoll bħala magażin, ir-rivista bdiet tikber, iktar supplimenti, intervisti, iktar irkejjen b'suġġetti differenti, sakemm mbagħad bdejna nqasmuh ma' iktar nies Malta u beda jsir anki punt ta' riferiment tal diversi aspetti tal-firxa lingwistika u letterarja. L-Aċċent huwa wkoll nistgħu ngħidu r-riflessjoni tax-xogħol li qed isir mit-tradutturi tal-Kummissjoni Ewropea u tal-istituzzjonijiet Ewropea li fih jikkontribwixxu anki tradutturi minn istituzzjonijiet oħrajn. Jiġifieri l-iżviluppi li jseħħu fit-traduzzjoni Maltija barra minn Malta, li ovvjament qiegħda titraduċi eluf ta' paġni dwar suġġetti differenti, tista' b'xi mod jew ieħor tinfluwenza anki l-iżvilupp tal-Malti f'diversi oqsma hawn Malta stess. Huwa interessanti għal min ħobb il-Malti u anki ħobb il-lingwa, però għandu sibi wkoll għaliex jagħti lill-qarrejja spunti ġodda dwar l-iżvilupp tal-isem Malti, tal-letteratura u joħloq anke ħafna diskussjoni. L-Aċċent jitqassam xejn,
għal min ikun jixtieq il-kopji tiegħu u qed jista' jaċċessa ir-rivista u jsaqsi għaliha permezz tal-paġna tal-Facebook jew nkella jikkuntattja lid-Dipartiment ta' Traduzzjoni Maltija tal-Kummissjoni Ewropea. Għal-bosta snin, kull min ħtiġ xi għajnuna medika fl-isptarijiet pubbliċi seta' jiltaqa' ma' George Aġus, magħruf ukoll bħala George tal-Mużew jew l-Annej tal-Mulej, li b'devozzjoni u b'persistenza kbira kien jipprova jwennes lil ta' madwaru bil-lob bil-kliem u t-taqbiliet. George Aġus twieled f'Lulju 1926. Kien iben fost 13 laħwa, però baqgħu ħajjin kienu 9 u kien it-tieni wieħed. Fi żmien George kien bniedem li fil-ħajja tiegħu bata ħafna, irrid ngħid li ta' 10 snin. George peress li kienu familja kbira, kellu iħalli l-iskola u spiċċa flok missieru, peress li missieru kien ġie ingaġġat fit-Tarza, spiċċa ibih il-ħaxix fuq Mara. Fil-fatt fil-verità nsibu li George kien rid ħafna li jkompli l-iskola ma setax. Eventwalment wara snin ibih il-ħaxix kien għamel żmien twil madwar 44 sena it-Tarza iħott il-bastimenti mill-ixkejja tas-siment. Kien bniedem illi minkejja dan kollu għadda 65 sena minn ħajtu iddur l-isptarijiet ifarraċ in-nies, jikkonsa n-nies, però ħaġa li forsi n-nies ma jafuxi, illi apparti l-isptarijiet George kien ukoll jiltaqa' ma' nies speċjalment fil-bidu ta' ħajtu, fl-ewwel karriera ta' ħajtu, kien idur anke każini u clubs fejn kien ikun hemm l-aktar irġiel, fejn ikun hemm forsi l-iktar kliem ta' da u ċertu affarijiet biex jipprova jgħid kelma ħelwa biex jgħin dak li jkun ibiddel ħajtu. Bħalma forsi jafu l-istoriċi, l-għana oriġinali Maltija oriġinat l-1792 fi żmien il-Kavallieri, kienet l-għana kif nafuha aħna l-għana tradizzjonali Maltija, ġifieri l-għana kantata, l-għana illi hija magħmula għaw min jiddeskrivi anke bħala kantilina, u din kienet tkun spiritu pront u kantata. Fil-rigward ta' George hemm eċċezzjoni li naħseb li hija eċċezzjoni unika f'dan il-ġeneru f'dan il-pajjiż għaliex l-għana ta' George hija l-għana dik tisejħ orali, jiġifieri u jitkellem bil-poeżija u mhux ikanta l-poeżija. Il-tifsir ta' George interessanti kien għal-fatt illi kien spiritu pront immedjat kważi tista' tgħidlu li anka minn persuni li intervistajna esperti anka fil-qasam psikoloġiku jiddeskrivuh bħala ġenju fil-karatteristiċi tiegħu. Illi jitkellem dwar elementi differenti tal-ħajja b'mod illi bħalli kieku u awtorità f'dak il-qasam, f'dak it-term. Però fil-verità George mhux talli imma talli kellu problema għal 10 snin ħalla l-iskola. L-istorja ta' George tal-Mużew, il-biografija tiegħu, hija parti minn sensiela ta' biografija Maltin, propju fis-sensiela jisimha Maltin. U l-idea kienet illi aħna infittxu personalitajiet Maltin, mhux essenzjalment li huma akademiċi, mhux essenzjalment li huma esperti f'xi qasam, però illi taw kontribut f'pajjiżna. U George kien wieħed minnhom. U rajt illi l-istorja u l-ħajja ta' George kellha sinifikat importanti fl-istorja ta' pajjiżna li għandha tkun dokumentata, però mhux essenzjalment l-istorja, imma l-aktar ħaġa element fattur importanti kienet illi nġabar it-taqbir kollu tiegħu. U fil-fatt ġbarna matul 4 snin ta' studju u riċerka it-taqbir kollu tiegħu
li jgħod il-fuq minn 300. Naħseb din kienet xi ħaġa illi nħoss sodisfazzjoni li huwa ta' patrimonju Malti illum il-ġurnata speċjalment li m'għadux magħna, għaliex meta aħna konna qed nagħmlu riċerka u l-istudju dwaru, sibna dokumentazzjoni żgħira waħda biss li kellha ftit taqbil miġbur fiha, pija ma kien hawn proprju xejn dokumentat. Ferħanin u bid-bissima. Għaxa dwejja ma jgħaddux għalina. L-alloċ jemmarka l-ħin. Kolħat jaqbellu jiex tajjeb, għat ma jaqbellu jiex ħażin. Għax iż-żejt jitla fil-silma. Il-champions fil-qiegħ, il-ħażin kemm ukraħ, u t-tajjeb kemm sabiħ, u dan ħadd ma jisaj merjeħ. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.